قبلهم على اليد. مرحبا للجهان اللي jara dal-programm. Proset, tajjeb dejjem, taraw ġoġa interessanti batħunna. Fema, għax fil-lingwaġġ Malti ġahan tfisser diversi affarijiet. Vera, jien fħajt isu ġahan dejjem daħalli, għax bdejt il-karriera tiegħi Rinella Movie Park u konna nagħmlu dal-karattru ta' U ġahan. minn hemm lem maħriġ minna ta' ġahan baqa' kif Kiesaħ, jew kiesaħ. Un bat eżempju kelli ċans nagħmel ukoll il-ġahan ta' Binġemma ta' Francis Ebejer. Ftit ilu din reġgħet ittella Ejwa. fil-Forti San Termu u jgħidu, ma nafx inti interpretajba, li din hija play, hija biċċa arti illi vera diffiċli biex tinterpreta, Għax tanti jien nista' ngħidlek ulli, tanti hija miktuba b'reqqa li inti bħala attur jekk tbiddel xi kliem lemmolaw kapaċi tirvina, fimt? Min kien dan il-ġnun li qabdek. Wieqaf, naqra. Taf li qed jgħidu li jagħmluha film issa? Se jagħmlu film. Bil-ġahan ta' bil-ġemma. Qabdu lilu. Ilmi. Iċ-ċok. Kużi ta' xi xejdu l-ċok. Għax iċ-ċok ġib. Alfred. Ejja, Garrison! X'Garrison, x'inhu jgħid? Mr. Fart, Alfred Chalk, yes, film big one. Alfred, all right. Tinni ċans Sander qed titkellem man-nies ma' Garrison Fart. Harrison Ford, naħseb Harrison Ford. Tibdix int ħadd taqażżu ta' kulħadd jgħidli xagħtlu, hello. Hey, you don't want to do it? Mela mur hold the għandek. Ieħor. Inti il-Harrison Ford battu jieħdu. Il-Garrison Fart ignorant. Da x'għamel film se. Ta' Star Wars iktar pint u low quality li qatrajt jiena Sander. Issa, biex mdaħal ma jienu jisu nofs id-dinja joġobon. Tiċtajt li true story u kol Sander. Ma tlek xek, huwa fantaxjenza, ma. Tannej, kaqqasħa, jien najdlek kaqqas għalaw flus minn minn Star Wars. Għalti għaj, Ġahan, the movie. Tajjeb, u l-istoria kif ħatkum? L-istoria ħajkun hemm Ġahan, ġana film ħallet fa' Sander. Il-mi għad tfa? Mirjana Conte. Ma nix ndaħallek fil-casting, imma nara da zaħira jien. Ejja bil-make-up mux Sander. Jena naf eżempju tal-one the newscasters. Da kolla rġir Sander. kolla Bil-make-up iġibu għam Għaj, maġittej, tara kompli dwar Ġahan, mela ommu Mirjana, bil-make-up iġibu għam. Min se jkun l-attur prinċipali? Ma nistan sibra ċampilt, lalla ċampilt Sander. Uħat ma jnet juħadli. U x'għandek bżonn? Attur bil-bajt, attur tajjeb. Isma jina jek ma sipilħatni, nitħajjer jek ma sipilħatni. Attur tajjeb, tant qasal klejner minn tajjeb Sander. Mela ħalli. Pero għandi pjan. Il-pjanu ħanistenna ir-rebħa ta' Delija, jew ta' liħoraw, jizmu l-Alex. Ta' Alex. Min jitlef nitfaw lilu Ġahan? Għalix imma. Għax mbagħad naqbdu ix-xena tibdek. Torna fit. Et jaqla ċappetti tal-bib il-kbir tal-istamperija. U għara fuq dan. Għara dal-ġorru Sander. Ora ġanna tfal illum, taf saqsejtom illum? X'saqsejtom? Meta suppost busil xaħat? Meta suppost busil xaħat? Ma nafx. Il-mama eżeb ġilit tija bewsa? Il-papa? Laqqas? Tijom. Tijom, imma għalix għax tħobbom għax. Robom. All right. U hemm xi ħadd ieħor li tħobbu tixtieq tibewsa u le? Il-kelb. Il-kelb. Meta tkun 12. Ġvint il-boyfriend tiegħek għadek ma bistux. Le, minn il-barra. Il-barra ġiġifi. Veri faru. Minnu flying. Iż-żar, iżgur jile, qoddim l-iskola kollha bro. U inti tagħti kisses il xi ħadd? Il-familja kollha. Fit-tad ittieħ. Imma jekk tiġi, eżempju tiġi girl. Le. Ma tiex. Le. Ħadd. Ħadd? U ġieli ta' kissi xi ħadd imma? Le. Għas il-mami? Le. Għas il-nanna? Le. Il-ħadd? Meta tkun boy, ma tistawx tieħu kist. Ma tistax boy. Jekk kun girl? Iva. Boy le? Girl liwa. Iva. Ora,
Kemm huma ħelbejn. Ej, ej. Signori, nintaw għada! Ciao!